Wara snin iħit l-armar tal-festa, issa spiċċa jħid il-maskri li se jkunu qed jitqasmu għal pubbliku b'xejn. Dan hekk kif id-dilettanti tal-festa tal-Għaqda Madonna tal-Grazzja Banda San Mikiel f'Ħażabbar qed iħitu ammont ta' maskri sabiex jitqasmu liż-żibbarin waqt l-imxija tal-coronavirus. Il-każin beda jqassam xi mkater tal-festa li jistgħu jintlibsu bħala maskra u d-domanda kienet kbira ħafna. Il-ħajjat Joseph Chantar spjega ma' dan l-istazzjon kif qatt ma ħaseb li 4 xhur qabel il-ġimgħa tal-festa tal-Madonna tal-Grazzja kellu jispiċċa jħid il-maskri. Dan kif bħalissa s-soltu jkun f'ġirja mal-ħin sabiex iħid xi biċċa armar ġdida tal-festa sabiex jissorprendi l-partitari fil-ġimgħa tal-festa. Bdejna dan il-proġett żgħir fl-istess ħin ikunu tajnuna li ngħinu lil kulħadd. Filwaqt li stqar li huwa ddiżappuntat tal-fatt li mhux se jkun jista' jgawdi l-ġimgħa tal-festa, stqar li mill-mor jista' joħroġ xi ħaġa ħelwa u s-sorpriża tal-festa li jmiss tkun waħda ikbar. Minix oġġett ta' ferħa li l-festa ġiet kif ġiet, imma naħseb għalina qiegħda isek ngħidu vantaġġ li iktar għandek ix-xogħol u mbagħad toħroġ b'sorpriża akbar da tip ta' xogħol speċjalment tal-festi jrid is-snin u jrid is-sigħat. Għalhekk ħallejna lil Joseph iħid il-maskri filwaqt li jfassal f'moħħu x-sorpriża tal-armar se jħejji sal-festa tas-sena d-dieħla.